F'dak iż-żmien ġew xi wħud u qalu lil Ġesu b'dawk il-Galilin li Pilatu kien ħalla d-demmhom mad-demm tal-vittmi tas-sagrifiċċji tagħhom. U Ġesu qabad u qalilhom: taħsbu intom li dawn il-Galilin kienu iżjed midinbin mill-Galilin l-oħra biex sofrew dan kollu? Le, ngħidilkom, imma jekk ma tindmux, il-koll tintilfu bħalhom. Jew dawk it-18 ruħ li fuqhom waqa' it-torri ta' Silwam u qatilhom, taħsbu intom li kienu iżjed ħatja min-nies l-oħra ta' Ġerusalemm? Le, ngħidilkom, imma jekk ma tindmux, il-koll tintilfu xorta waħda. U qalilhom din il-parabola: wieħed kellu siġra tat-tin imħawla fl-għalqa, mar ifittex il-frott fiha u ma sabx. Għalhekk qal lil dak li kien jaħdimlu l-għalqa: ara, ili 3 snin niġi nfittex il-frott f'din is-siġra tat-tin u qatt ma sibtilha. Mela aqlaħħa, għax għalfejn se tibqa' tkitt l-art. Iżda dak wieġbu: inti ħallija, Sinjur, għal din is-sena, sa ma nasqilha madwara u nagħtiha d-demel. Id-dieħla għandha mnejn tagħmel il-frott, jekk le aqlaħħa. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Il-Lut kienu jassoċjaw id-diżastri imsemmija mad-dnub. L-Iskrittura tmussina li d-dnub jirriżulta f'taħwit, konfużjoni u saħta. Imma l-ktieb ta' Ġob jgħidilna wkoll li l-isfortuna tista' tolqot kemm lit-tajbin kif ukoll lil-ħsiena. Ġesu inqeda b'dawn l-inċidenti biex iservu bħala sinjal ħalli jenna nevitaw l-akbar fost id-disgrazzi, jiġifieri il-possibilità li nitilfu ruħna. Nevitaw din l-akbar disgrazzja billi nippreparaw b'mod spiritwali għaż-żmien li ġej. X'tista' ittina bla frott tgħidilna dwar is-saltna ta' Alla? Din tissimbolizza r-riżultat tal-Iżraelin li ma weġbux b'fedeltà għall-kelma ta' Alla. Din il-parabola ta' Ġesu turina li Alla fil-ħniena tiegħu jagħtina iż-żmien biex bħajjitna insewwu dak li mhux tajjeb. Imma dan iż-żmien huwa issa. Ma nistgħux nassumu li m'hemmx għaġla. Mewt Alla rrieda li wieħed ma jkunx qed jistenna ma tħallilekx żmien biex tipprepara u tissetilja il-kontijiet spiritwali tiegħek meta trid tidher malajr quddiem il-mulej f'jum il-ġudizzju. U inti, il-bagalja tat-tluq tiegħek imħejjija? Tixxenna għall-mulej u qed tgħix skont is-sewwa u l-qudussija tiegħu? Mulej, kabbar fija il-għaġġ għas-sewwa u l-qudussija. Għażiża Marija, qom dejjem attenta għal ħtiġijiet ta' wliedek. Aqlali b'talbek il-grazzja li ma naħlix il-mument preżenti li fih nista' ngħid iva lil Alla għal ħajja kif jixtieq minni hu, bħalma inti wkoll bqajt sal-aħħar ittenni l-iva tiegħek għar-rieda mqazza tiegħu. Amen.